30 persuna fil-qasam marittimu ġew imħarġa biex ikunu jistgħu jittrasportaw vetturi marittimi li jġorru il-gass. Sissa ġew organizzati 4 korsijiet li huma maħsuba l-persuni li għandhom l-intenzjoni li jservu fuq tankers tal-gass bħala membri tal-ekwipaġġ tal-bastimenti, operaturi tat-terminals kif ukoll surveyors marittimi. It-taħriġ dwar il-ġarru tqandil ta' tankers bil-gass huwa organizzat f'Malta mill-Mediterranean Maritime and Research Centre. Iċ-ċertifikati jinħarġu mis-City of Glasgow College u huma approvati mill-Maritime and Coast Guard Agency tar-Renju Unit. L-ewwel kors beda fis-26 ta' Marzu li għadda u dam 5 ijiem. Il-kap mandant tal-Malta Maritime Pilots Jesmond Mifsud spjega lil One News li nhar it-tnejn 30 ta' April se ssir sessjoni ta' simulazzjoni li matula dawk li qed jitħarġu se jkunu jistgħu jaħdmu daqs li kieku qed jitrasportaw il-gass. Fil-fatt, fl-aħħar tal-ġimgħa fit-30 ta' daw ukoll ħanerġgħu ninawguraw simulator ġdid, extension ġdida u dakinhar stess l-onorevoli li qed jussibna ħajtina wkoll iċ-ċertifikati għax għamilna training speċjalizzati fuq tankers tal-gass, fuq l-LNG tankers biex inkunu dejjem proattivi u dejjem naraw il-futur. Kull bastiment li jidħol Malta jkun jeħtieġ l-assistenza ta' pilota Malti u propju għalhekk li piloti Maltin iridu jiġu mħarġa dwar kif għandhom jimmanuvraw vapuri bil-gass. Da aħna ġew trejnati minn barranin minn City of Glasgow University li jiġu Malta għamlu dal-kors. Ovvjament qalbuna eżatt kif nekkandiljaw l-LNG gas u ovvjament kien hemm terminals li wkoll trejnjaw bħal oil tanking, kien hemm transport Malta, Gasco, kien hemm nies li huma interessati f'dil-qasam tal-linja ta' xogħol. Il-korsijiet taw tarif wiesa dwar li maniġjar sigur ta' tabija ta' gass, kif ukoll aspetti oħra li jagħmlu operazzjonijiet marittimi simili siguri għat-terminal u l-bastiment, filwaqt li jevitaw it-tniġġis. Is-sejħa ta' interess għall-impjant tal-gass se tibqa' miftuħa sa xahar ieħor u l-għażla se tintemm fl-aħħar ta' Settembru. Fl-10 ta' Mejju se jibdew jinfetħu l-proposti quddiem in-notara, filwaqt li xahar wara fl-10 ta' Ġunju se jibgħatu għal dawk li ntażlu fl-ewwel selezzjoni.